Waqt laqgħa tal-MCSD li saret it-tnejn filgħodu, l-imsieħba soċjali ħaddu sehem f'diskussjoni li fuq kollox iffukat fuq il-bżonn li pajjiżna jiddefendi r-reġim tat-tassazzjoni tiegħu. L-MCSD, il-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali, huwa kunsill konsultattiv iffurmat minn numru ta' professjonisti, rappreżentanti ta' min iħaddem u unions li għandu l-iskop li jifforma opinjonijiet u joħroġ b'rakkomandazzjonijiet lill-Gvern. Fl-introduzzjoni lill-medja ntqal li huwa ovvju li pajjiżna jrid ikompli jissalvagwardja s-sistema ta' tassazzjoni tiegħu fuq livell Ewropew. Is-Segretarju Parlamentari Aaron Farrugia, responsabbli mill-fondi Ewropej, fakkar li bir-Renju Unit barra mill-Unjoni Ewropea pajjiżna jrid jaħdem dejjem eqreb mal-pajjiżi l-oħra Ewropej biex insalvaw is-sistema ta' tassazzjoni li għandu pajjiżna. Fakkar li tassazzjoni hija l-unika għodda li fadallu pajjiżna biex nattiraw l-investiment barrani u biex nilqgħu għax-xokkijiet ekonomiċi internazzjonali. Min-naħa tiegħu il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna fakkar kif fil-passat l-ewwel fabbriki li ġew f'pajjiżna għamlu dan għaliex Gvern Nazzjonalista offra l-eliminazzjoni tat-taxxa għal perjodu temporanju kif ukoll diversi inċentivi ta' tassazzjoni. Għalhekk huwa importanti li Malta tkompli tħares lejn l-interessi tagħha li huma differenti minn dawk ta' pajjiżi kbar u li fuq livell Ewropew qed jagħmlu pressjoni li tista' tkun ta' ħsara għal pajjiżna. Dan minkejja li ftit tal-ġimgħat ilu l-istess Ministru kien stqar ma' Net News li ma jistax iżomm lill-grupp tas-Soċjalisti Ewropej milli joħolmu b'taxxa komuni għall-Unjoni Ewropea kollha.